F'artiklu fuq The Sunday Times il-professur Christopher Bezzina jgħid li l-bord ta' inkjesta li ħatar il-gvern dwar x'nuqqasijiet waslu għas-sospensjoni tal-programmi edukattivi kien jaf sewwa li ma kienx tortijaw li daw il-programmi ġew sospiżi. Jgħid li l-bord ta' inkjesta għamel minn kollox biex ħabar responsabilità ta' rjus kbar fl-ogħla karigi. Bezzina jgħid li l-bord ta' inkjesta ma qal xejn dwar it-tmexxija ħażina ġol Aġenzija tal-Programmi Edukattivi, kif ukoll tmexxija ħażina minn nies fl-ogħla karigi bħal tal-Ministru Cristina nnifisha u nies oħra f'karigi ogħla minn tagħha. Fl-artiklu tiegħu Bezzini jgħid li din ma kienx l-ewwel darba kemm kien ilu fil-kariga li sab ma' wiċċu attitudni arroganti sakemm taqbel ma' dawk ta' ġewwa kollox sew iżda gwaj għal min jipprova jxellef dufreħ. Il-professur Bezzini jgħid li s-superjuri tiegħu naqsu moralment meta forfru fuq n-nuqqasijiet tagħhom stess. Minkejja minn tiegħu dejjem ipprova jkun ġenwif dak kollu li għamel seta' jinnota kif il-politiċi u daw kollha bi gratoli fiċ-ċivil ikunu lesti jagħmlu minn kollox biex jibqgħu imkaħlim mal-poter. Il-professur Christopher Bezzini jgħid li l-bord ta' inkjesta li kundannaħħu ġelu jirriżenja kien ħsibu biss li jagħmel minn kollox biex jagħti n-nuqqasijiet koroħ tal-gvern. Jgħid li l-fatti ta' raġun għax minkejja li tneħħa 9 xhur ilu beda jmexxi xi ħadd ieħor, il-programmi edukattivi tal-Unjoni Ewropea għadhom sospiżi sal-lum għax il-Kummissjoni Ewropea għadha mhix sodisfatta b'kif qed jitmexxew dawn il-programmi f'Malta.